Skont il-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit, bil-flus li rċieva l-Korp tal-Pulizija għal meta n-numru ta' pulizija servew ta' waiters waqt ikla organizzata mill-Ministeru ta' Manuel Mallija qed tinbidel il-kċina tal-Korp tal-Pulizija. Kien hemm spiża li ntlaħqet mid-dipartiment, id-dipartiment ħallas u hemm raġuni għalih. Kien hemm bżonn ta' fondi internament bħalissa għaddej x-xogħol inqalat il-kċina fil-Korp tal-Pulizija u bil-flus illi saru tramite din il-biċċa tax-xogħol, ħanedulek l-ikla li ġiet organizzata qed nibnu il-kċina u nattrezzawha b'mod modern. Waqt l-intervista fuq Iswed fuq l-Abjad fuq Net Television il-Kummissarju ammetta li l-idea li l-Pulizija jagħmluha ta' waiters kienet idea tiegħu u ma jiddejjaq xejn jerġa' joħroġ ordni ta' dan it-tip. Il-Pulizija għandha rwoli diversi. Ma sibx diffikultà li l-Pulizija jiġu jagħmluha ta' waiters? Le, għaliex il-Pulizija li kienu kollha hemm, kollha, huma kollha ċertifikati. Waqt l-istess programm il-Kummissarju għamel referenza wkoll għal każ ta' Silvio Xerri waqt il-kunċert I Love MTV. Allegatament, iċ-Chief of Staff ta' Manuel Mallija talab li l-Pulizija jarrestaw lil kap tas-sigurtà tal-kunċert John Muscat war li dan irrifjuta li jdaħħal xi persuni mhux akkreditati fis-sezzjoni VIP tal-kunċert I Love MTV. Xarejn war li seħ dan il-każ jidher li l-investigazzjoni waslet fl-aħħar. Skont il-Kummissarju l-investigazzjoni ħadet fit-tul għaliex John Muscat ressaq ħafna xhieda. Fl-ebda ħin il-Kummissarju ma rrefera għax-xhieda ta' Silvio Xerri. L-investigazzjoni waslu biex jingħalqu. L-isfortuna illi John Muscat ta' ġab diversi xhieda, kif kien obbligat li jagħmel, ta' sfortunatament dokumentazzjonijiet skorretta, kellna nerġgħu morru back to square one, nivverifikaw ħafna mill-affarijiet, għad baqa l-aħħar verifiki li għandhom isiru nispera li neħelsuhom over the weekend illi ġej għal raġunijiet ovvi. Każ ieħor li tkellem dwaru l-Kummissarju u dak tal-eks Kummissarju Ewropew John Dalli li llum inħatar mill-Prim Ministru Joseph Muscat biex imexxi riforma fl-Isptar Mater Dei. F'dan l-istadju tal-investigazzjonijiet ma hemmx biżżejjed provi. Bħal kull każ ieħor jingħalaq biss meta qorti sentenza finali tiddikjara li bniedem ikkommetta dak id-delitt jew dak ir-reat. Il-bqija għadu miftuħ. Il-Kummissarju insista li hu qatt ma qal li l-każ huwa magħluq iżda li l-Korp tal-Pulizija qatt m'għandux il-provi neċessarji.